Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa Ruħ Karmelo u Katarina Buġġejja kif ukoll għal bżonnijiet ta' Stephen Attart. Ħuti jeżies, illum il-Knisja qed tagħmel it-tifkira tas-saċerdotu dottur Sant'Antnejn ta' Padova. Interessanti fil-ħajja ta' dan il-qaddejs li twilet fil-Portugal, forsi min jistaqsim mali għax insejħulu ta' Padova, għaliex meta daħlu mal-Franċiskani x-xewqa tiegħu kienet li jmur iwassal lil Kristu fl-artijiet tal-missjoni fl-Afrika. Imma s-superjuri tiegħu għażlu li jibgħatuh l-Italja kif ukoll anke Franza. Fejn hemmhekk fl-Italja huwa qatta ħafna miż-żmien tiegħu jippriedka u jwassal lil Kristu. Hekk fil-waqt li nistidinkom hekk niftakru wkoll fil-missjonarji tagħna. Ejjew nagħmlu ftit l-eżami tal-kuxjenza. U kull wieħed u waħda minna jistqarru tassew jgħid imma jien qed ngħin bil-mod ta' kif ngħix biex l-imħabba lejn Kristu tikber biex Kristu ikun magħruf. Il-Papa jitkellem ħafna mill-evanġelizzazzjoni l-ġdida. Llum l-Ewropa għandha bżonn terġa' tiġi mill-ġdid evanġelizzata. Imma tiġi evanġelizzata mhux minna s-saċerdoti waħedna, imma billi kull nisrani, kull imammet jgħix tassew dak li jew irċieva fil-magħmudija. U fil-waqt li narfu għalhekk in-nuqqasijiet tagħna, ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ried li l-poplu tiegħek ikollu il-Sant'Antnejn ta' Padova predikatur għaref u għajnuna kbira quddiemek fil-ħtiġijiet tiegħu. Amen, li ju jieqaf magħna u jbedna minn kull hemm, ħalli nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Korintin. Ħuti, tassew daqskemm tassew u fidil Alla li l-kelma tagħna lilkom ma kinitx iva u le. Li bent Alla Ġesu Kristu li xandarnilkom aħna, jiena u Silvanu u Timotju, ma kienx iva u le, fih kien hemm l-iva waħedha, għax fih il-wedit ta' Alla kollha saru iva. U għalhekk li aħna permezz tiegħu ngħidu l-ammen għall-glorja ta' Alla. Alla hu li jwetta kemm lilkom u kemm lilna fi Kristu li konsagrana għalih innifsu u li siġillana wkoll bis-siġill tiegħu u tagħna bran l-Ispirtu fi qlubna. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjaru ngħidu flimkien, ħajjiddi wiċċek mulej fuq il-qaddej tiegħek mulej. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Tal-għaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħarrishom qalbi. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifhiem lil min ma jafx ngħidu flimkien, ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għal kmandamenti tiegħek. Dullejja u ħenna lija.
kif dejjem tagħmel ma' min iħobb il-ismek ngħidu flimkien. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Żomm sħiħ il-mixi tiegħi skont il-weda tiegħek. B'ebda deni ma jaħkem fuqi. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek. Allimni il-kmandamenti tiegħek ngħidu flimkien. Di wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Inqumu bil-wifqa. Ek għandu jiddi id-dawl ta'kom qudiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba ta'kom u jagħtu glorja lil missierkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara. U hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżjies ifakkarna x'inhi l-missjoni tagħna. Il-mulej Ġesu qed jgħidilna li aħna il-melħ tal-art u dak huwa l-melħ li jagħti it-toma. Imma l-melħ ukoll nużawh bil-ftit melħ, fil-borma ftit titfa' għax titfa' ħafna l-ikel ma jiġix tajjeb u lanqas tieklu. U ħafna drabi aħna ninsew li fid-dinja li fija ngħixu aħna ftejt. Xi kultant tisma' ħafna min igerger għax spiċċajna, għax id-dinja sejra lura. Huwa id-dmir tiegħi u tiegħek li jien nagħti toma lid-dinja. Huwa aħna in-numru ċkejken li nistgħu nbiddlu id-dinja billi ngħixu ta' insara veri. U mhux inkunu mogħdija biss fit-tradizzjonijiet. Bdejna l-istaġun tal-festi. Kulħadd jiftaħar bil-festa kbira tiegħu. Imma minn dawk l-eluf ta' nies kemm hemm li jinsqu u jidħlu l-kniesja u jagħmlu dik il-ġurnata qaddisa mument ta' talb, mument ta' ringrazzjament. Ejjew eżis ma nħarsux lejn in-numru, imma dak li nagħmluh tajjeb. U nagħmluh tajjeb mhux biex in-nies iċċabċbab u tagħtik il-prosit, imma nagħmlu tajjeb
biex in-nies tersa aktar lejn Alla. Il-Vanġelu jispiċċa propju b'dawn il-kelmiet. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja ma jidilniex lilkom imma lill-Missierkom li qiegħed fis-sema. U għalhekk ejjew nitolbu llum kif diġà tlabna l-Mulej fis-Salm responsorjali. Nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja li fuqna għaddejja sempliċi, fraġli, imma jiddi il-wiċċ ta' Alla. Ħajiddi wiċċek Mulej fuq il-qaddej tiegħek. Uti Jeżies ejjew nitolbu l-Alla l-Missier sabiex aħna wkoll b'imħabba inwettqu il-pjan tiegħu li hu afdalna f'idejna billi nkunu tassew xhieda ta' imħabbtu. Nitolbu għall-Knisja sabiex immexxija mill-qawwa tal-Ispirtu jikbru fija predikaturi qaddisa bħal Sant'Antnin ta' Padova li jresqu lejn il-Missier u li ġodda. Nitolbu għall-bnedmin, partikolarment għal dawk il-pajjiżi fejn hemm il-gwerer u l-ġlied, ħalli jarfu jaħdmu tassew għal paċi dejjema. Nitolbu għal ħutna l-morda, l-anzjani tagħna, dawk il-persuni li jinsabu fl-isptarijiet, forsi llum ukoll se jsir x'intervent fuqhom, biex huma jħossu tassew il-preżenza tal-Mulej magħhom. Nitolbu għalina l-koll sabiex Mulej inwettqu l-missjoni tagħna, dik li nkunu melħ tal-art u dawl għad-dinja. Nitolbuk Mulej biex bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li f'kull familja issir tassew il-benniena jew l-art għammiela fejn fija tikber il-kelma tiegħek. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa talbna Mulej u għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jenna nkunu tassew xhieda tiegħek fid-dinja, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek fit-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova
Fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina il-frott tas-salvazzjoni bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq niżżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom huwa ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Int tgħallimna bl-eżempji ta' ħajjithom tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna imdawrin minn sħabajk kbira ta' xhieda qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristus Jedna. Għalhekk mal-anġli l-qaddisin kollha aħna ntennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-semewwiet, imbierek mill-ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għolej tas-semewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Xhiedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-La Marija, ma' San Ġusepp, l-Appostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-semewwiet,
يتقدس اسمك، تجي سلطنتك، يكون تريدين كيف السماء هكذا في الأرض. خبزنا كل يوم أتينا اللوم، اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر للمنوهات علينا، ولا تدخلنيش في التجريب، ازدهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أتينا في التيبة والهنينة تياك الباهتش في زميننا، باش نكونوا هيلسة دايم من الذنوب ومهارسة من كل انكويت. احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليت للأبوستل تياك نخلي لكم سليم نعطيكم سليم تياي، لا تهاريش لين ذنوبيتنا، ازدهارس لين الفيدة الكنيسية تياك، أتيا سليم ولا دلي ينتريد فيها انت تعيش بالسلطان على ديم تديم. الباce tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema fit-tifkira ta' Sant'Antin ta' Padova. Għamel li naraw fil-għena ta' dejjem il-ħwejjeġ qaddisa li f'din id-dinja niċċelebraw taħt il-velu tal-misteru bi Kristu Siedna. Jew hekk ngħidu tlieta Avamarijiet illumna Marija, hekk nofruhom għall-morda tagħna, partikolarment dawk li jinsabu fl-isptarijiet tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom, juħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.